qegħdin niċċelebraw id-doni tal-maħfra ta' Alla u tal-grazzja tiegħu u nitolbu bl-interċessjoni ta' dawn il-qaddejja ta' Alla, Henry u Nines, u narfu li aħna wkoll bħalhom midjunin mal-ħnina ta' Alla. Tagħna wkoll li tkun it-talba ta' Ines li aħna qatt ma ninfirdu, qatt ma ninqatgħu mill-imħabba u l-ħnina tal-mulej. Dan il-mument jitla minn qalbna t-talba li għallimna San George Preka. Grazzi Sinjur Alla u għaffilli Sinjur Alla.